Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Avukat Ġenerali għandu jippubblika rapporti tal-Financial Intelligence and Analysis Unit u saħansitra implika li l-Avukat Ġenerali naqas milli jieħu passi bil-liġi f'każi fejn kien hemm rapport dwarhom. Iżda mir-rapport tal-Malta Today irriżulta li l-Avukat Ġenerali m'għandux ir-rwol fl-investigazzjoni tal-FIAU kif prova jimplika Busuttil li reġa' prova jdaħħal din il-kariga kostituzzjonali fl-arena politika. Jirriżulta li l-Avukat Ġenerali li bħalissa huwa Peter Grech imexxi biss il-Bord tal-Gvernaturi li hu limitat għad-deċiżjonijiet ta' tmexxija u ma jieħux sehem fl-investigazzjonijiet li jitmexxew mid-direttur u t-tim investigattiv tiegħu. Fisser kif hemm differenza ċara bejn il-Bord tal-Gvernaturi u sezzjoni investigattiva. Iktar minn hekk għamilha ċara li meta wieħed joħroġ informazzjoni tal-FIAU jkun jiffaċċja 5 snin ħabs u multi li jistgħu jlaħqu l-116,000 euro. Mistoqsi dwar jekk jiċċarax dawn l-affarijiet mal-kap tal-Oppożizzjoni li tisemmih Sikwiet, l-Avukat Ġenerali li nħatar fi żmien amministrazzjoni preċedenti qal li ma jkunx għaqli għall-Avukat Ġenerali li jidħol fl-arena politika.